nistennaw dawk li xtaqu jiġu ma jistgħux jiġu forsi għax ma jifilħux jew xi ħaġa oħra nilqawhom. Nixtieq insellem il-pastor li qed jirkupra wkoll mir-rest li kellu bżonn u nirringrazzjak mulej li issa stess as I speak mal-aħwa u għanfejjaq totali f'isem Ġesu Kristu u nirringrazzjak mulej Ġesu ta' din l-opportunità sabiħa li tajt propju lili bħala l-om ta' din il-familja għax aħna familja li niġi niftaħ qalbi magħkom u li nitkellem magħkom daqs li kieku veru u hekk intom ħuti is nistidinkom id-dar tiegħi. Għax il-mulej taf x'ngħidlu? Id-dar tiegħi hija d-dar tiegħek. U d-dar tiegħek hija d-dar tiegħi. Għalhekk ejja Spiritu Santu miegħi fija u tkellem dak li l-aħwa verament jixtiequ. Il-kelma li kelli 2 minuti nikteb it-titlu tagħha li f'qalbi fl-ispirtu tiegħi beda jbaqbaq biex jitkellem minn fommi millum għallum. Għax il-mulej tagħna huwa l-mulej tal-lum mhux tal-bieraħ u tal-bieraħ tlula imma huwa ħaj u dak il-ħin it-tisjir meta ntissajjar xi ħobża grazzi mulej. Inti xi nissajjara dak il-ħin teħu pjaċir biek b'naqra butir u sħuna tajba. Kieku jiena sajjartilkom il-ħobża l-bieraħ tlula jew il-ġimgħa l-oħra taħseb li kienet tkun tajba l-ikel. Grazzi mulej ta' dil-metafora ma sħuna tal-lum u qed inqassamilkom għax il-mulej jgħidlek jien il-ħobs. Grazzi mulej ta' din ir-revelazzjoni. Jien il-ħobs tal-ħajja u l-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix imma b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla u din hija l-kelma tal-lum u nemmen li l-mulej ħajjimmanifesta b'qawwa kbira u bin-nar tiegħu illum mod speċjali għax jaf li iżjed kemm ikun hemm mal-temp iżjed u jimxi fuq l-ilma. L-aħwa nixtieq nibda fil-fatt milli dal-aħħar il-mulejja f'kollox. U għall-aħħar tas-sena, intom tafu li l-mulej juża ħafna l-ħolm for a purpose, iż-żar biss morru ħatitalmu. L-oħrajn jibqgħu jisimgħu lili u l-kelma talla. All right? Issa minti żgħir inti u xek qalbi. Mela ħanibda b'din il-ħolma ta' bej wieħed u ieħor għall-aħħar tas-sena. U kienet waħda mill-iktar ħolm koroħ li qatt kelli intom tafu li l-mulej jurini l-ispirtu fil-ħolm. U qed narani, għattilkom li ħankellimkom illum, all right? Qed narani fuq vapur. Sot il-vapur. Kbir. Imma kien hemm maltemp. Għat mamma mija x'maltemp dawk jeqda fuq il-vapur sejjer blum jaħabbatni mal-ħajt. Kien hemm ħin minnhom kien kważi se jinżel taħt l-ilma watlu fil-ħolm Ġesu għejni. U bqajt fil-wiċċ, ma nafx kif bqajt fil-wiċċ vera bil-grazzja ta' Kristu. U x'inqom tat aj ma xeqta ta' nifs għax tħossa li hu veru. My goodness. Għatlu mulej Ġesu norbot f'isem Ġesu Kristu. Dik il-maltembata x'inti għadek l-istess Alla li tikkalma l-maltemp. Mela ħankun preċiża. Mhux dan il-lejl. Il-lejl ta' qabel. Jiena ma kontx naf x'qiegħed jiġri. Wara sirt naf li ommi fin-natural fil-5:30 ta' filgħodu taħas ħażin u kien missier waħdu. U dak il-ħin provajt ċempel l-ambulanza ma setax jaqbadha. Provajt ċempel li jiena kont triqda fil-5:30 ta' filgħodu. Għamlet 3/4 mal-art bla nifs. U fin-natural missieri li bħalissa jagħti dit testimonjanza fil-komunità fejn qegħdin huma stess. Qallu Ġesu, lilek biss għandi. Lilek biss ngħajjat. Aqqas l-ambulanza, tħallinix hekk. Tħallinix waħdi. Għalli l-unika ħaġa li bdejt nagħmel nipprova nagħtiha fuq wiċċa u nagħmel hekk għal xejn. Qallu Ġesu, int biss jiċempel l-ambulanza għal xejn, int biss m'għandi ħadd waħdi, int biss Ġesu ejja. Qalli fetħet għajnejha. Qalli ġabili lura. Mbagħad ġiet l-ambulanza. Mhux ġiet l-ambulanza u mbagħad ta' wara resuscitation u fetħet għajnejha. Qabel. U jien ma nafx x'inhu jiġri. X'qed ngħidilkom jiena kont rieqda fil-5:30 ta' bil-lejl. Qalli.
il-lejl jisimaw is-sopranaturali, laħwa għalhekk għattilkom illum għandi opportunità li nitkellem magħkom u noqgħod ngħidilkom l-esperjenzi xi pjaċir. Għax il-mulej huwa testimonjanzi nnifsu, il-mulej huwa ħaj. U jien lejl sieħ kelli lejl ta' paċi sopranaturali u tremenda, illi bajnejja magħluqa nara xaħad dak x'inhu, dak x'qed nara fl-ispirtu tiegħi x'qed nara. Għal min ma jifhem f'dawn l-affarijiet forsi tad-dinja jgħidulek dik qed timmaġina. Imma aħna nafu li l-Ispirtu tal-Alla jitkellem kemm bil-ħolm kif ukoll bl-ispirtu, bis-sopranaturali. U qed nara xi ħaġa bajda. Qed nara hekk tondi, isom rix, tondi, hekk tama wiċċi. U waħda ħdej l-oħra dawk x'inhuma. F'daqqa waħda ninduna li huma rix ta' anġlu. Abjad, sabiħ u kbir. U fil-ħolm qed nara l-mulej miexi fuq l-ilma. Miexi fuq il-maltemp. Miexi fuq l-ilma biex ikkalma l-maltemp kollu, jien ma nafx x'inhu jiġri. Miexi. Bidej hekk. Libsa bajda, twila, sabiħ. Mamma mia, beauty, handsome. Xaru twila sawnek, miexi, veru Alla fuq il-ħajja. Miexi. U jien ma nafx qed jiġri. U qomt. Xi pjaċirat. Ħassejt qiegħda l-ġenna. Il-mulej li kien jaf kollox qed jiġri n-naħa l-oħra. Urini. Li all is well. Li huwa miegħi. U bagħat l-anġli. Għax aħna mhux bħal pappagalli meta nitolbu s-Psalm 91 li hu t-tarka u kurazza tagħna. Il-fruħ jiġu ma' ġemna 10,000 jiġu madwarna malejna deni ma jersaqx għax tarka u kurazza il-fedeltà tiegħu u l-mulej jgħidilna li hu nnifsu jimmanifesta l-poplu tiegħu. Għalfejn għandna nibżgħu? Għal xiex għandna nibżgħu? Anka meta l-affarijiet jidhru gravi ħafna x'il-maltemp kien gravi, miexi x'għandna nibżgħu. Kemm nixtieq ikolkom rivelazzjoni ta' dali qed ngħid. Għax fl-ispirtu tiegħi ħafruli ma rrid ngħidilkom. Waqt li kont qed hemmhekk. U waqt li kont qed inkanta. Consuming fire. U bdejt inqanqalkom fl-ispirtu ngħidilkom nar jaħraq dak kollu li mhux ġejna. Jien naqbes u nola consuming fire kienu 4 minnkom qed jagħmlu bħali. Għamu bil-wieqfa consuming fejnhom l-oħrajn. U fl-ispirtu tiegħi jaħfru li ngħidilkom imma aħjar ċanfira b'imħabba u jiena ma nistax ngħid min għax il-mulej jara l-qalb. Ma nafx. Il-mulej qalli mhux qed jifhmuk. Mhux qed jifhmuk. Ma jafunix. Għax kieku jafuni b'dak il-mod, kieku mhux inqumu bil-wieqfa niġru ma kullum kien. Ġieli rajtuhom aħwa Afrikani kif iqumu jisfnu bħalma kultant ikollna xi aħwa hawnhekk iqumu jisfnu mhux biex nisfnu. Imma meta inti tirbaħ lotterija ma tqomx tisfen u tajja tirbaħ lotterija 50,000. Alla mhux ikbar, mhux aħjar mill-50,000. X'jiswa li inti rbaħt 50,000 u tridtek sejra l-abbissi tal-infern mingħajr Kristu. Imma aħna rebbieħin fih u għandna l-ħajja eterna. Nixtieq nallimkom l-aħwa please, nallimkom kif tfaħru l-mulej. Għax emnuni ngħidilkom meta darba di għattilkom darba ntqajt ma' profeta Alla kienet qalt li ili nfittxek hawnhekk f'Malta x'il-mulej diriġini għalik qalt li naf li inti għax tajta xi ħaġa li l-mulej Alla meta tagħtijielek kun taf li hi, qalt li għandek knisja baby, għandek knisja qastafkom immatura u trid timmaturhom u tkabberhom fil-mulej biex jarfu minnu Ġesu. Malta m'għandix idea minnu Ġesu. Malta biss
reliġjon għandha, imma Ġesu li smajna bih permezz tal-istatwi u permezz ta' ħaġa oħra, mhuwiex il-Ġesu ħaj, mhuwiex il-Ġesu veru, mhuwiex dak il-Ġesu li jimmanifesta quddiem għajnejk u quddiem wiċċek u jidħol fil-kamra tiegħek mhux għax int miġnuna, imma huwa sopranatural. Dak huwa l-Ġesu li intom u aħna u jiena rridu naduraw, ħalli nkunu nistgħu nkunu dak id-dawl li l-mulej jridna nkunu, mhux sempliċement hekk niġu l-Knisja church goers għax hekk imdorrijin. Nismagħhom il-Kristjani jgħidu I'm sure li tarawhom bħali anke fuq it-television dawk li jafu l-mulej. Amen, alleluja, grazzi mulej, mhux silenzju. Aħna mdorrijin fi knejjes fis-silenzju, imma jien qed nurikom minnu ħaj verament Ġesu. Tafu li Ġesu huwa ħaj iżjed minni. Aw! Anke ma narawx, għalhekk qal in-number kien dawk li ma jarawx u jemnu. Anke ma narawx, bajnejna. U llum il-kelma tal-lum taf semmejta, għamilt it-title. Taf semmejta? Le? Mhux consuming fire. Iftħu għajnejkom għall-Ispirtu tal-Alla. Il-mulej illum irrid itella lil din il-Knisja tiegħu f'livell aktar oli mill-li qatt konna fih. Jienu waħda minn ħuti fl-ispirtu li jamara Alla. Tkellimna biss in tongues, bdejna nitolbu biss in tongues. Kellimta fuq it-telefon u għattila x'inhu jiġri fil-ħajja tiegħi u li jsemmur nitkellem il-lejla. We just spoke in tongues. Ma ridna nitolbu għal xejn iżjed. Ħalli Alla nnifsu bl-ispirtu tiegħu jaħdem. U tatni l-permess biex nixxerja magħkom testimonjanza li kellha. Plus tiegħi diġà. M'għandix għalfejn nsemmi l-isem. Għax it's not about me, it's not about her, it's not about him, it's about the Lord. Għalt li pastor nagħtik il-permess. Għattra kollha sew. Is-suġġett tal-lum huwa li niftħu għajnejna u niftħu widnejna l-Ispirtu tal-Alla. Għax jekk għajnejna ma jkunux miftuħina s-sopranatural, forsi din hija daqsxejn ta' laħam għal min ma jafx il-mulej, laħam ġifieri ta' mhux stage 1, imma ta' secondary. Stage 1 huwa li nallem il-bniedem minnu Ġesu, li għadu ħaj, li hu bin Alla, li bata lina, li issella palina biex daw kollha li jemnu fih ikunu fil-ġenna, stage 1. Imma secondary level huwa iftaħ għajnejk għall-Ispirtu. X'inhu x'jiġifieri? Għandhom ngħidak li kumma jixxetti fimni? Kif tista' tiftaħ għajnejk għall-Ispirtu? Jekk għajnejk ma jkunux miftuħin għall-Ispirtu tal-Alla l-aħwa, għalhekk għattilkom il-mulej rid idlolli d-livell tal-Knisja b'mod aktar qawwi, m'għandekx idea x'inti tagħmel. M'għandekx idea kif titlob. M'għandekx idea ma' min qiegħda tiddilja. Titlob fl-ama. Immaġina jekk għajnek jinfitħu għall-Ispirtu tara xi demonju hemm jimmanifesta fuq xi ħadd u torbtu bl-awtorità li tagħna Ġesu Kristu f'isem Ġesu Kristu inżel itlaq il-barra. B'awtorità u b'konfidenza. Tkun taf ma' min qed tiddilja jekk tara xi ħadd miskin diżabbli u forsi kollu xi spirtu li qiegħed jaksu fuq onqu biex iħallih hekk crippled u inti tara. X'għandu? Tarah. Il-mulej jgħidilna ixxenqu għal doni akbar. U waħda mid-doni li qalilna biex nixxenqu għalihom huwa discerniment tal-ispirti. Li inti taraf ma' min qed tagħmilha. Inti kieku fin-natural fid-dar daħħalt żewġ aħwa minn għalik u daw kienu kriminali, mu aħwa xejn. U minn għalik li daħħalthom ħbieb. Mhux l-Ispirtu tal-Alla jrid jurik li dawk huma kriminali u qed jaraw darek x'għandek biex għadha pitada ma tkunx hemm jisirqulek kull m'għandek. U l-ħallil mhux dak hu li jisraq. Xitan mhux hekk jiġi biex jisraq imma l-mulej tagħna l-ħajja b'abbundanza, abbundanza taħsbu ta' flus biss.
L-abbundanza li tagħna huwa li aħna għandna dominju, awtorità kontra s-serb. Li nafġulu rasu f'isem Ġesu Kristu għax Ġesu tagħna huwa rebbieħu vittorjuż. U l-moment li aħna nkunu nafu minn aħna fi Kristu li aħna wliedu u li permezz tad-dem tiegħu aħna vittorjużi, nimxu fuq l-ilma. Għaliex ma nimxux fuq l-ilma aħna? Għaliex ma nimxux fuq l-ilma? Daqshekk għandna fidi żgħira. Nistgħu nimxu fuq l-ilma? Meta Pietru kienet jimxi fuq l-ilma x'kellu dik il-fiduċja u l-fidi, u f'daqqa waħda ħaseb fin-natural, x'għamel? Waqa' ejni mulej. U l-mulej urini li l-istat tal-Knisja daku. Bħal Pietru, bid-dubju, ejni mulej, għaliex qed tippermetti da fil-ħajja tiegħi li qed jiġri ma tafx li nħobbok. Taħseb li dan it-tip ta' talb huwa talb ta' nies maturi fil-mulej. L-apostli u d-disċipli hekk kienu jitolbu, ħajni. Jew kienu jgħidu f'isem Ġesu Kristu itlaq, kemm kienu jifirħu meta jkun hemm xjateni jara, ix-xjateni joqogħdu għalejna wkoll, u kemm kienu jifirħu? Għaliex? Għax dak l-għadu jafhom lilhom għalhekk għandhom l-awtorità. Il-mulej huwa importanti li inti tkun taf lilu, li inti tkun taf il-Alla, għax il-moment li inti taf il-Alla u l-ismek miktub fil-ktib tal-ħajja, ix-xitan jafek. Dak qed jagħmlilna ħsara. Ara x'ħan għamlulu. Jekk jiġi bl-aġenda tiegħu mill-infern, jekk għajnejna ma jkunux miftuħin għall-Ispirtu, kif tista' tafġu? Tittaraħ isser biex tafġu? Inti jekk id-dar ikollok żunżana. Li tniggess. Tittara. Għax jekk ma tarahiex, tnigżek. Tiġik minn wara darek. Darba gidmitni żunżana wara dari għax kont qiegħda fuq il-beach fi Antik ta' kont qiegħda naqrek fuq il-beach u m'għandunajx kien hemm tank ta' żibel u kienet iddur ma' żibel. U gidmitni waħda wara dari ejwa. Bdejt ngħid ħadi x'inhi. U mhux qed nara. Illum naf li dal-eżempju l-mulej qed jużah for such a time as this. Dak huwa l-istat tal-Knisja. Imma l-mulej jridkom taraw. Ħadkunu tafu ma' min qed tagħmluha u tafġu. Nraxx id-dem ta' Kristu fuqi u fuqkom kollha li l-ebda spirtu ħażin ma jista' jersaq lejn dari u jista' l-ebda retaliation f'isem Ġesu Kristu ma tista' tiġi fuqi għax qed nallimkom dak għax l-għadu huwa vendikattiv. Qed tifhem? Qed tifhmuni? Spirtu ara li qed ngħidilkom għajnejkom irridu jkunu miftuħa biex tkunu tafu ma' min qed tagħmluha. Meta x'għandu l-kelma talla dak l-għadu ma jħoġġ pjaċir bik, allura jibgħat spirtu ta' retaliation jgħidulu, ġifieri vendetta. No, l-ebda spirtu ta' vendetta ma jistar nexxilha fuq u laqqas fuqkom, norbtu f'isem Ġesu Kristu bl-awtorità li jien qed ngħidilkom li għandna f'ismu. Suppost kelli nibda b'testimonjanza. Kont qed nitkellem ma' dil-oħt. Ħanfehmkom bħat-tfal bil-mod kemm importanti li għajnejna jkunu miftuħin għall-Ispirtu, għax bl-eżempji hekk kien jagħmel Kristu jitkellem bil-paraboli ħajf moħħ. U widnejna nkunu miftuħin għall-Ispirtu ħanajdilkom kif. Temnu li l-mulej jħobb il-poplu tiegħu? Temnu li jibat il-qaddejja tiegħu għand il-poplu tiegħu biex jgħinhom? Granted, mela, isimgħu din l-esperjenza ta' dil-oħt li kont qed nitlob magħha in tongues għal-lejla biex jimmanifesta l-Ispirtu talla bin-nar tiegħu. Mela, dil-oħt ċemplet l-omma, vera. U omma qaltilha ma doffi smajx ġara ma doffi qaltilha msiken, qaltilha le di l-oħt tiġi għandna, qaltilha x'ġara. Qaltilha kien hemm omm. Qaltilha marret għat-tfal tagħha l-iskola, għandha żewġ subien, barra minn fuqna. Qaltilha kif it-tfal ħarġu mill-iskola, marret għalihom, xirraw l-ommhom ta' tfal li huma qasmu. Mela wieħed weġġa' tifel minnhom, twins daw, vera, forsi smajtu bihom. Wieħed weġġa'
imma ma kienx fil-periklu tal-mewt. U l-ieħor il-karozza li għaddiet ġitlu rasu. Issa riċenti. Mela tnajdilkom, issa riċenti. Povra U din l-oħt li tiġi għandna l-aħwa, nixtieq għandek insada biex noqgħod inkellimkom. Għaltila ma smajtx, għaltila qiegħed fl-ITU, għaltila gravi dat-tifel, għaltila ma speċi li tgħidilha għal xejn. U din l-oħt li taf il-mulej u taf kemm huwa Alla tal-impossibbli, għaltila Majja nitolbu għalihom issa stess. U talbet għal dat-tifel, għal dilhom, għal dil-familja u għaddit hemm. Għatat it-telefon. Storja vera l-aħwa qed tismani dil-oħt. Minix qed nikdeb qed ngħidilkom eżatt kif inhi, mhux qed inżejjena biex tinsema sabiħa. Mela, dil-oħt kellha bżonn tmur l-isptar għal xi ħaġa, minna li ħadet it-tifla xi ħaġa żgħira insomma, u waqt li kienet qiegħda l-isptar Mater Dei jew tagħna tħobb ħafna bħali mmorru, tħobb ħafna nevanġelizzaw. U l-binta qaltilha nixtieq immur x'imkien għand xi ħadd, qaltilha qabel ma mmorru d-dar, ħalli nkunu tajna l-kelma lil xi ħadd waqt li qegħdin hawnhekk l-isptar. U hawnhekk ġej it-topic biex għajnejna u widnejna rridu nkunu miftuħin għall-Ispirtu għax hu jmexxinna triqatna, għax jekk aħna bil-wil tagħna ħammorru nevanġelizzaw lil xi ħadd, mela mmorru nagħtu ktieb ta' xi devotional lil xi ħadd u ma nkunux immexxijin mill-Ispirtu tal-Alla u jaqbad qatta u jarmi jitfa' fiż-żibel. Mela, dil-oħt li hija matura fil-mulej. Qaltlu mulej fejn tridni mmur. Listen to how we can be open for the Spirit. Qaltlu mulej fejn irrid tridni mmur. U sema ċar l-ITU. Qaltlu qed nisma' sew mulej l-ITU. Qaltlu ma l-ITU jien ma nistax nidħol. Qaltlu għax irid ikun jew tal-familja, jew xi ħadd li jafek, qaltlu dak l-iktar word li huwa qiebes, gravi. Kif? Qaltlu ma jekk qed tgħidli hekk, ħammur. Inti tagħmel wej. Listen to the Spirit. Poġġiet bil-qiegħda fil-waiting tal-ITU. U kien hemm raġel hemm fil-waiting tal-ITU. U Alla għandek il-xi ħadd taw int għandek xi familja hekk. Qaltlu le m'għandi l-ħadd. Alla allura inti għalfejn ġejt. Qaltlu jiena Kristjana, ħanajdlek il-verità. Qaltlu nħobb immur l-isptarijiet u nħobb ngħaddi kelma lil xi ħadd. Qaltlu il-mulej ma beżax. Iddereġini lejn l-ITU. Qaltlu kif se nidħol, jien ma nafx. Ja beż dar raġel. Alla jiena għandi t-tifel hawnhekk u lili jafuni. Alla kont se nċempillhom għax sar il-ħin biex nidħol. Idħol miegħi. Ċempel, jiftaħ in-nurses tal-ICU kienu jafuh il dar raġel għallhom di qiegħda miegħi. U daħlet. Dan issa kollox riċenti ta' daħlet. Qaltlu mulej. Issa fejn ħammur? Qal bdiet nimxi. Bdiet nimxi. Qalet u xin nieqaf quddiem din is-sodda tal-ITU. Tara l dak it-tifel ta' rasu mafġa. She prayed for him. Talbet għalih. Il-mulej sema talb u bat lila mingħajr ma tafih. Look at when your ears and eyes are open for the Spirit. Meta widnejk u miftuħa l-Ispirtu, imexxilek triqatek, tmur fejn irritu fil-ħnina tiegħu jgħin. Qalt li u l-ewwel ma mort fuq ommu. Kellu l-ġenituri tiegħu hemm ħdejh. Moros imdejqin jibku. Qaltlu l-mulej tani kelma għal-ommu. Kelma. Qaltila sinjura. Qaltila jimporta ngħidlek xi ħaġa. Ħarset leha, qaltila xi trid. Qaltila l-mulej qallek biex ma tħossokx ħatja ta' dal-inċident. Għax
Għax l-om kienet tħossa ħafna guilty li permezz tagħha ġara dak. L-għadu jkompli jaffeġ bil-ħtija aktar kemm il-bniedem ikun makkes. Ara kixtor tagħha di miskina marret tfal. U x'inqaltilek? Tgħidx kemm kbiet. Qaltilha jiena Kristjana. Imwilda minn ġdid. Qaltilha kont qed insaqsi l-mulej, kif jista' jkun? Kif jista' jkun ġarek fil-ħajja tiegħi? Qaltilha mal-fatt li ġejt intu tikkunslani b'dan il-mod. Qaltilha nara l-mulej ħajfik. Ħarset lejn il-missier li noħt minn tagħna. Xi darba tirrivela min hija, okay? Ma sibtax tiġi llum, ma rridit ngħidha. Ħarset lejn il-missier, qalt li kelli bibja fidi. Qalt li baddi l-bibja mli qallaq għalih. Mexxija mill-ispirtu, mhux fin-nat waħda. Tagħtilu l-missier Malti u għaltlu din għalik. Għaltlu biex tkun taf minnu ġossu. Għaltlu niddikjara f'isem Ġesu Kristu li da t-tifel tiegħek għalt li skwoċt kienet rasu tal-impossibbli. Il-ġimgħa d-dieħla ikun barra minn hawn ġew f'isem Ġesu Kristu. That's fate. U dawk ħarsu lejha hekk. Għaltlhom jimporta nitlob għalih. Għalt li l-ewwel bdejt nitlob hawn. Għalt li għaxaqqas flaħt immislu rasu, ħanajdlek il-verità, Pastor. Għalt li bdejt nitlob hawn. Għalt li bdejt ngħidlu f'isem Ġesu Kristu għax hu bil-magni biss kien qiegħed ma kienx mqajjem qatt m'għamel moviment jew xejn. F'isem Ġesu Kristu Għalt li bdejt norbod dak l-ispirtu ta' mewt, bdejt norbod dak l-ispirtu ta' mart f'isem Ġesu Kristu. Għalt li għattali xandi nibża mislu rasu. Meta l-mulej ma tenix spiritu ta' biża. Għalt li tlajt poġġejt idejja fuq rasu. In the name of Jesus. Dan il-ras, dal-brain, kun infejja u jiġi in alignment mal-kelma tal-la kif ħalqu l-mulej. F'isem Ġesu Kristu. It-tifel għamillek. Dawk baqgħu iċċassati. Għafsila idea. U għaltilhom emnu u hekk se jkun. Ħadet in-number biex tibqa' segwihom u hekk se jkun. Faith is an action directed by the Holy Spirit. Il-ġimgħa ta' wara ċemplitilhom. U l-om għaltilha mhux se temminni ngħidlek, ġara. Għaltilha ġa ħareġ mill-isptar it-tifel. Alla tal-impossibbli u l-power u l-qawwa tan-nar li għandu li jaħraq kull ħaġa li ġejja mix-xitan hija enormi tal-laqqas biss nistgħu nimmaġinawha. Iż-żewġ titfal illum huwa ħajja u t-tifel li kellu rasu mafġa qed jieħu l-fiżjoterapi u qed jimxi permezz tal-fiżjo. X'testimonjanza jkollu għal-mulej? Huwa importanti l-aħwa li għajnejna jkunu u widnejna miftuħa l-ispirtu biex niġu mmexxija mill-ispirtu Talla biex naraw l-ġubijiet. Jon kella ħanibqgħu nagħmlu l-affarijiet in our flesh. Jon iddubitaw Alla kux ħaj. Amen. Mela, immorru skrittura, issek qegħdin fiha. Mela, ħanara l-imħantikom. Mela, hija mmorru ta' Eliżew, l-istorja ta' Eliżew. It-tieni Slaten 6 vers 8. Hawnhekk se naraw fejn l-għajnejn ta' persuna Talla ġew miftuħa l-ispirtu x'differenza għamlet. Ħammur fl-Antik Testament, fit-tieni Slaten, vers 8 hemm storja. Tieni Slaten 6, kapitlu 6, vers 8, hemmhekk ħanaraw li hemm storja. 6.
kemm għandi ħin. Hemm storja fejn naraw gwerra bej l-Araman u Nistalla. U ħanaraw kif vers 15 għajnej għaddej Alla ġew miftuħa l-ispirtu. Min ma jibżax fi gwerra? Mill-lewn id-dinja, le? U meta inti tara ħafna armata ta' ħafna nies ġejjin għalik fin-natural tidħol bħal roqqa. Però kien hemm it-talb li jagħmel id-differenza. Mela, ħammorru t-tieni slaten 6 ħanaqbes l-istorja kollha x'inkella għandhom ħafna. Nagħtikom il-krema u morru vers 18. U l-qaddej tal-bniedem Alla qam kmieni fil-għodu u ħareġ barra u ra eżerċtu sħiħ madwar il-belt u żwiemel u karrijiet x'ma jibżax. Daw kollha ġejjin għalina dak li jkun jgħid. U l-qaddej tiegħu qallu Sidi, x'ħan nagħmel? Dan nies kollha kontrina. U iġbu. La tibżax. Dana, bniedem Alla, Eliżew, hemm nies aktar magħna milli kontra tagħna. U Eliżew beda jitlob, hemm dejjem xi ħadd standing in the gap, raġel Alla, bħalma kienet din l-oħt tagħna, mara Alla, in between, talab. X'talab? Vers 17. Qegħdin miegħi. U Eliżew beda jitlob u jgħid, mulej, iftaħlu għajnejh lill-qaddej biex jara. Il-mulej sema t-talb ta' Eliżew u l-mulej fetaħ għajnejn il-qaddej u dan ra il-glorja mimlija żwiemel u karrijiet tan-nar, consuming fire, madwar Eliżew. Taħsbu li għamel kuraġġ da x'għajnejh ġew miftuħa l-ispirtu? Mela jgħallhom ħanitolbu li għajnejna vera jkunu miftuħin għall-ispirtu Alla u dak li hemm. Mhux biss biex nkunu nafu x'ħankeċċu, x'hemm kontra tagħna, imma biex nagħmlu kuraġġ. Għax meta fil-ħajja tagħna ċ-ċirkostanzi tal-ħajja jkunu ibsin tal-imot li naqtaw qalbna, il-mulej jiġib l-ispirtu tiegħu li jtina kuraġġ. U għal min jitlob, għax irridu nagħmlu xi ħaġa l-fidi azzjoni. Għal min jitlob, mulej, iftaħ li għajnejja l-ispirtu ħanara ma xiex qiegħda niddilja. U bħalma fetaħ għajnej dal-qaddej il-mulej permezz tat-talba tal-Eliżew, ekk ukoll jiftaħ għajnejna permezz tat-talba tagħna ta' pastors u tal-talba anke ta' aħwa oħra li jafu l-mulej. Iftħinna għajnejna mulej għall-ispirtu ħanaraw x'hemm kontrina biex inkunu nistgħu niġġieldu għax il-gwerra tagħna mhix ma' xulxejn. Imma l-gwerra tagħna hija ma' xjaten u maċ-prinċipati u mad-dlamijiet. Ħankompli tikkoħra. Vers 20 qed naqbes apposta ta' biex ma ndumux saħda. Alla volja I don't mind, mintom probably you would mind. Vers 20. U ġara li malli waslu Sammarija, Eliżew il-profeta Alla qal lil-mulej x'qallu? Iftħilhom għajnejhom ħalli jaraw. Daw kienu għomja, kollha kienu jaraw. Biex jaraw rid jgħid spiritwalment. Fumtuni? U l-mulej fetħilhom għajnejhom u raw li kienu f'nofs is-Sammarija u hemmhekk setgħu jiġġieldu. Għax kienu jafu feqqedin, kienu jafu ma' min qed jiġġieldu, kienu jafu li hemm ħafna favur tagħhom li battilhom il-mulej bin-nar tiegħu għal xiex għandhom jibżaw. U l-kuraġġ hija parti biex ma ngħidlekx nofs il-vittorja. U għalhekk għattilkom jiena l-mulej illum irid permezz tat-tongues jienu din l-oħt smajnija li l-mulej irid jolli l-Knisja f'livell iktar ogħla. Għax iridkom, bħalma jrid lili, nitolbu għal doni akbar mill-li għanna sissa.
Ħalli għajnejna jinfetħu kollha kemm aħna l-Ispirtu tal-Alla, nkunu nafu ma' min qed nagħmluha, nkunu nafu kif nitolbu nkeċċu u niżaw l-awtorità tagħna. U x'differenza l-ħajja tagħna tkun bħala Kristjan milli medjokri npoġġu bil-qeda biss nisimgħu xi ħaġa. Qed tifhmuni? Oħra? Tafuha. Ejja morru l-istorja ta' Pawlu l-Apostlu. Tafu li dar raġel dal-Apostlu tal-Alla kellu da don li jara fl-Ispirtu. Tafu? Kif tafu? Kif tafu? Morru Korintin. Nafablament Korintin ma tinfittxa fin-noti li ktibt malajr. Morru t-tieni Korintin. U se nsibu l-istorja. Żgur ħansibu għall-istorja. Tieni Korintin 6. Anyway, flok naqra, laħwa ħanajdilkom l-istorja x'tafuha. Mela kien hemm da Pawlu u Silas, tafu li kienu jmorru jevangelizzaw. Right, tal-issibu interessanti, minn noqdu naqraw bit. U tafu l-istorja li meta kien hemm waħda mara li kienet fortune teller, bħalhom għandna kemm trid Malta. U di l-fortune teller bi-spirtu ħażin kienet tara fl-ispirtu. Veru? Kieku kif kienet taf li Pawlu kien bniedem talla u li qed jevangelizza biex in-nies jaslu għall-glorja talla. Dawn huma qalet. Min huma Pawlu Silas? In-nies li jmexxukom lejn Alla jisimgħu minnhom. Tafuha l-istorja? Qed nirrexta. U da ġurnata 2-3 kontinwa. U l-da Pawlu, skużawni l-Malti, għazzitu. U Pawlu li kellu dan id-don li jiena qed ngħidilkom li jara fl-ispirtu, ra xi spirtu kellha ġo fiha din il-mara biex tkun taf huma min huma xi-xitan kien jafhom. Għax isimhom miktub fil-ktib tal-ħajja kif għattilkom. Għalhekk qed nagħtikom l-eżempju biex tifhmuni għax kollox mill-Iskrittura. Mela meta ma faleħiex iżjed, għalle dal-ispirtu ħanorbtu. Ħares lew Alla f'isem Ġesu Kristu. Norbtok. Itlaq minn fiha. U dal-ispirtu mhux il-mara telaq minn fiha u tajt x'għamlulhom meta s-sit ta' dil-mara ma qalax aktar flus permezz ta' tħabbir. Kella spirtu ta' seħer u ta' tħabbir. U dan Pawlu Silas ra. U għax kien jafu minnu fi Kristu, uża di l-awtorità, għaffeċ is-serb u dil-mara ġiet totalment arwina. U hawnhekk ġieli kellna nies li kienu posseduti mix-xitan li jiġu jgħidu xi ħaġa ta' parsi fuqna jew fuqek biex jaqtawlek qalbek, imma meta nkunu nafu l-awtorità tagħna nagħlqulu ħalqu. Tridu nagħlqulu ħalqu, mela jekk tridu nagħlqulu ħalqu li x-xitan irridu nkunu nafu. Ma' min qegħdin? Qed tifhmu għaliex il-kelma tal-lum li poġġi li f'qalbi l-mulej? Di, kellimhom fuq din. Kellimhom fuq din. Nirrakkomandalkom ktieb l-aħwa biex tkunu tafu iżjed fuq da s-suġġett, għax 9 u ma jistax ikun ngħidulkom kollox fuq 10 minuti. Da ktieb. I Believe in Visions ta' Kenneth Hagin. Jekk intom għadkom ma qrajtuhx, aqrawh. Għaliex dan ir-raġel li nirringrazzja il-mulej għalih, dan kien il-mentor tagħna. Jiena naf it-tifel tiegħu kien jallimni Rejma l-Amerika u kien jallem il-pastor u il-pastor tagħkom jafu l-Kenneth Hagin ix-xieħ. U hawnhekk jikteb fuq il-viżjonijiet li hu kellu kemm huma importanti mhux biex nimxu fuq il-viżjonijiet biss għax hemm il-kelma. Imma mingħajr is-sopranatural ma tkunx taf kif xed tiddilja. Niftakar darba kelli ħolma qatt mattilkom li nara l-Kenneth Hagin ix-xieħ
Dan li kiteb da, propjament qatt ma kiteb ktieb, mandu ħafna kodba, kellu min jisimgħu waqt il-preach bħal meta xi ħadd qed jisma' lili u jikteb dak li qed jgħid u ħareġ ħafna kodba permezz tiegħu. Darba minnhom kelli ħolma u dina to God be all the glory, right? Bħal kollox. Nara li Kenneth Hagin ix-xieħ illum qiegħed mal-mulej. Għanaf qaċċattilkom di. Fil-ħolma naraħ. Poġġa jdeh fuq u tinsix aħna qegħdin taħt il-Ministeru ta' Rima. Okay? U jiena naf it-tifel tiegħu u l-mara tiegħu kienu jgħalmuni. Kenneth Hagin ix-xieħ poġġa jdeh fuqi, qiegħed mal-mulej. U beda jitlob fuqi. L-Ispirtu talla. U ħares lejn ibnu li l-lum huwa xieħ ukoll, imma jibqa' ibnu li għadu ħaj. Fil-ħolma, jiena x'inkelli dil-ħolma ħassejt vera kumpliment kbir mant il-mulej. Ħares lejn ibnu u qallu issa għax hu qiegħed mal-mrej inħallija għalija fidejk lit-tifel tiegħu. Dan huwa l-missier li kien kellmu direttament bħal Pawlu l-Apostlu Ġesu. U taraw kemm il-viżjoni kellu li Ġesu beda jgħalmu fuq l-importanza li aħna niftu għajnejna l-Ispirtu. Għax jekk ma jkonniex dan is-sopranatural fil-ħajja tagħna nkunu qegħdin mixjin bħall-omja. Dik il-ħolma lija kienet waħda mill-isbaħ ħolm li steta kelli. Li bnedmin bħal dawn nies bħal dawn talla li għandhom il-Bible College u jmexxu dak li qallhom Ġesu dirett mela Ġesu ikellem lilhom dirett u dawn jitolbu fuqi biex jiena nkellem lilkom dirett. Wow! To God be all the glory, it's not about me. Il-mulej jażel biss dawk in-nies li huma available. Messaġġiera. Fil-fatt ħafna huma nies dan Kristu nnifsu qala li għalkemm qegħdin il-ġenna li qatt ma jilħqu is-sejħa li l-mulej kellu għalihom fil-ħajja tagħhom għax ma jaċċettawiex. Kunu salvati għax jemnu li Ġesu Kristu huwa bin Alla, imma ma jkollhomx livelli għolin fil-ġenna. Għax biex taċċetta s-sejħa, il-mulej jaf kemm sagrifiċċju bħal kollox, imma hija ibsa. Imma mbagħad il-doni u r-rigali jkunu akbar. U għalhekk id-don li talili bħala pastor li għajnejja jinfetħu għall-Ispirtu huwa ħafna drabi fil-ħolm. Jiena x'in hekk nara lilkom. Il-moment li nagħlaq għajnejja nara l-Ispirti. Tajbin, Anġli, u anke ħżiena li x'qegħdin jagħmlu lin-nies u nara lilkom. Biex jiena nkun naf x'qed jagħmlilkom. Ħallina nkun nista' ngħinkom u niġintikom kelma. Dak huwa d-don talla għalikom. Għax il-mulej qalli li anke l-pastor li għandu d-discerniment tal-Ispirti ħafna. Jarhom anke fil-viżwal, fin-natural. Għalinna li d-doni li jiena ntajtkom ma tajthom lokx li fl-Ispirtu għalija imma l-oħrajn. Għalhekk ix-xenn huwa l-doni akbar illum. Biex għajnejkom ikunu miftuħin għall-Ispirtu u widnejkom miftuħin. Mhux għalikom biss, għalina wkoll. Għax aħna wkoll irridu mmorru l-ġenna, ma rridux niġu mqarqin mill-Ispirti ħżiena, għax hemm miktub li fl-aħħar ta' żminijiet l-Ispirtu Talla jqaraq ħafna nies, jien ma rridx inkun waħda minn dawk il-ħafna nies li jiġu mqarqin tridu tkunu minnhom. Biex ma nkunux imqarqin, rridu nibsu n-nuċċali tal-Ispirtu. U n-nuċċali tal-Ispirtu kif tista' tiftu? Taħseb billi tmur għax-xogħol tiġi lura tmur tonħor? Billi tqatta quality time mas-Sinjur. Billi l-ewwel ħaġa fil-għodu turih li hu importanti għalik iżjed minn dak ix-xogħol li inti ħad tagħmel. Billi tgħidlu hawn jien infaħrek u nirringrazzjak aħdem int. Mexxili triqat illum f'din il-ġurnata. Ejni biex nagħmel ir-rieda tiegħek. Tallinix inkun iżjed jien. Tallinix niġi mqarqa bħan-nies tad-dinja li jibżgħu minnek għax ma jafukx. Tallinix li jiena nkolli iktar qatt u ġuħ u desire għal dak li nixtieq nagħmel jien iżjed minn dak li għandek int għalija. Għax dak li għandek int għalija huwa ħafna ħjar minn dak li nixtieq jien. Amen. U mbagħad tara kif jaħdem il-mulej. Il-preżenza Talla. Jekk ma tarajiex, tħossa żgur u hu jibda jgħalmek
Għaliex l-Ispirtu tal-Alla huwa counselor, huwa teacher, bħal ma tnallem jillilkom, l-ewwel ma jgħallem huwa lilna. U jekk ma nisimgħux l-Ispirtu tal-Alla kuljum u nqattaw ħin miegħu, x'irridu nagħmlu? Dak li ma nisimgħux. Mela l-ewwel aħna u mbagħad intom magħna. Amen? Alleluja. Nitgħallmu daqsxejn oħra, ftit ħin ieħor u naslu. Dan il-ktieb influenzani sabiħ b'mod pożittiv da ktieb. Jitkellem fuq l-influenza tax-xitan fuq il-Kristjani. Għaliex, mhux biex noqgħod nimmanifesta jew inkabbar l-isem tal-għadu. Imma biex aħna nkunu nafu x'inhija l-arma li juża for a purpose biex niġġieldu kontrija. Mela, kif Satana jinfluwenza lin-nies tal-Alla. Mela di hija storja vera. Darba f'isem Ġesu Kristu qatt ma tiġri lili. Kien hemm mara ta' pastor. Kienet aċċettat is-sejħa u l-ministeru. U kienet ilha snin għaddejja u tagħmel xogħla tajjeb. Però dil-mara kellha difett żgħir. Ara kemm veru jistudjana l-għadu biex jara x'inhi dik il-portitikka żgħira ħaġa miftuħa li jista' jidħol. Dil-mara kienet taf li sabiħa. Kienet mara sabiħa. U x-xitan Ġesu qallu lil Higgins stess, qallu ħanurik kif jinfluwenza Satana lill-Kristjani. Alla f'widneha int mara sabiħa. Kienet tieħu pjaċir jekk xi ħadd jgħidilha li sabiħa, mhux kull mara tieħu pjaċir. U l-ewwel darba li semgħatu ħadet awtorità kontrih. U għamlet dak li qed ngħidilkom. Għatlu barra. Rabtitu. Ma qtax qalbu. Li qiegħda miktuba f'dik il-ktieb. Arawa. Raġa ġiet tieni darba. U raġa qalla żida issa. Alla l-verità ma jżid. Int mara sabiħa. U ma jistħoqlokx li toqgħod ma dak ir-raġel għandek għax int sabiħ iżjed minnu. Rabtitu. Għatlu itlaq għax-xitan. Għax hu jibda jitkellem fil-widnejn ħalli jġibilna ħsibijiet kontra xi ħadd. Ma qatax qalbu. Raġa ġie it-tielet darba. Da Kristu nnifsu urijielu din l-istorja. U qalla, int ma smajtx kemm int mara sabiħa, ħatibqa' tpaxxih il dak li għandek, you deserve better. Min jaf kemm iriduk irġiel, ħatibqa' taħli dak il-ħin tiegħek hemm fil-ministeru tajja ma' dawk in-nies kollha bi problemi. Għamel xi ħaġa about it. Kellha dat difett. U emnitu. Baqgħet sakemm telqet lir-raġel. Baqgħet sakemm telqet il-ministeru u bdiet tiġri fid-dinja minn raġel għal ieħor u ma ssibha xi qatt. She did not repent għax baqgħet tfittex. Xi tfittex fid-dinja? Baqgħet tfittex l-imħabba, xi mħabba mela fid-dinja l-imħabba teżisti, l-imħabba huwa Kristu. Sfortunatament kellu esperjenza li ra dar-raġel li din mara mietet u niżlet twerżaq fl-abissi tal-infern. U l-mulej Ġesu qallu dik kienet tiegħi. Kellha jisimha miktub fil-ktib tal-ħajja iqarraq ministri aħseb wara nies li għadhom żgħar jew membri. U qalla issa ma nista' nagħmel xejn. Qallu żgur ma tistax titlob għaliha. Qallu għax huwa diffiċli ħafna meta bniedem li jkun daq l-Ispirtu tal-Alla. Ara ġejja. Meta bniedem li jaf il-verità
u jirritorna lura fid-dinja huwa diffiċli ħafna li jindem. Hemm skrittura qed nipprova nfittxa minn Hebrews 6. Morru waraw għadiex importanti. Di importanti. Lut 6. Minn vers 4 sa 6. Għax ma jistax ikun li traġġa lura għall-indiema lil dawk li wara li darba sfaw imdawla kienu ta' Kristu, għalhekk irridu noqogħdu attenti aħna x'imdawla, wara li daqu d-don tas-sema fl-Ispirtu Santu l-aħwa, arax periklu, wara li daqu t-tjubija tal-kelma talla kif qed idduquha intom bħalissa, u l-qawwa li qed ngħidilkom fuqha ta' żmien li għad irid jiġi, imbagħad reġgħu lura u waqgħu għax dawn bl-istess imġiba tagħhom meta jitilqu sija mill-ministeru jew jitilqu mill-Knisja Kristjana ta' veru u ma jibqgħux isegwu lil mulej u jagħmlu ħajjithom kif għattilkom fil-bidu tiftakru net li bniedem jibża li ma jistax jagħmel ix-xewqat tiegħu għalhekk ma jaċċettax il-Kristu. Meta bniedem aċċetta l-Kristu fil-ħajja tiegħu u mbagħad mar lura raġa fid-dinja biex jagħmel ħajtu aħjar ma kien ikun jaf xejn bħalma qal Kristu għal Ġuda aħjar qatt ma twilet xejn għax ara xaw miktub hawnhekk bl-istess inġiba tagħhom jarġgħu x'jagħmlu dawn meta jitilqu west ikunu semgħu il-verità għax biża' ta' jarġgħu isalbu lill-liben talla u jwaqgħu qatt ma qdir u l-mulej Ġesu qallu lil dar raġel talla għal dawn m'hemmx indiema. Għaliex? Għax ma jindmux. Jekk veru ma tkun ibsa ma jarġgħu jiġu lura, imma jekk veru jiġu lura naturalment il-mulej dejjem qiegħed hemm biex jaħfer għax anke lill-adultera jekk tkun f'lifestyle ta' adulteru jekk tiġi tgħidlu aħfir li mulej jaħfer għax il-mulej jaħfer. Imma hemm ċerta dnubiet li huma lifestyle of sin. Jekk inti tkun qed tgħix fid-dnub konxju, għax intom hawnhekk li qegħdin qudiemi bħalissa kollha kemm intom. Kollha intom irresponsabbli. Għax kollha tafu. Il-kelma talla tajt, jekk bniedem daq it-tjubija kemm jibsa. Tal-kelma talla u dem xi sarra fuq l-qawwa tan-nar fil-ħajja u għandek l-awtorità u ismek miktub fil-ktib tal-ħajja, jekk inti tiddeċidi li ma tixtaf iżjed, ħanoqgħod immur il-Knisja, ħanoqgħod immur nevanġelizza, ħanoqgħod fil-Ministeru, ħanoqgħod Greekien u ħanoqgħod whatever fil-helps, Ministry of Helps, you're responsibbli għajjejt u tlaqt. Ara xi jgħid il-mulej l-Iskrittura? Ġibu ma id-dem ta' Kristu fi xejn. Dinja ta' bisa. L-aħwa li qed ngħidilkom qogħdu attenti, tagħmlux bħalma għamlu ħafna nies li semgħu fid-dinja, dawk li qegħdin fid-dinja. Għax hemm oħrajn li għadhom isegwu l-Alla, imma dawk li qegħdin fid-dinja. Okay? Hemm differenza. Għax mhux il-Knisja li salvak id-dem ta' Kristu. Qed tifhmuni ħalli ħadd ma jifhimni ħażin. U dan ir-raġel jagħti eżempju l-mulej u rieħ meta kien hemm persuna isimgħu din illi kien imwieled mill-ġdid. Imma dan kien ludi, kien jiġi mill-Ġudaizmu bħal meta aħna niġu minn denominazzjoni oħra għal Malta. U intom tafu li fil-Ġudaizmu ma jemnux li Ġesu Kristu huwa bin Alla u jemnu li għadu jrid jiġi insomma kien hemm raġel. Ġesu qallu ħanurik eżempju ieħor mhux ta' din mara biss. Qallu kif jitħaq bihom. Allura dak ir-raġel kien jafni. Ismu miktub fil-ktib tal-ħajja. Għalhekk qed ngħidulkom illum livell għoli għax għal kollha kemm aħna japplika mhux għax salvati mela all right for granted. Okay? Sal-aħħar għax jiġiblu fiża
kontra l-pastor, jew kontra ċikku, jew kontra Peppa, biex dak li kun telaq, għax jaraw il-bniedem, ma jarawx l-ispirtu id-dilka li kun hemm fuq il-bniedem. Jien bħalissa mhux jien. Kelma tal-let titkellem minn ġofija, mhux jien, ngħidhomkom dal-affarijiet, imma tnallimkom biex intom ma tintilfux. U ma terġawx lura. Għax Ġesu għallu, ħanurik eżempju ieħor, ara dar raġel issa. Għallu dak kien jafni. Għallu ma ġie minn background tal-Ġudajiżmu, ludi, tal-lut. Għallu, ara x'għamillu l-għallu. Palma lil dik il-mara għalla inti sabiħa. Taf x'għamildu l-da? Inti mhux minn dak il-background ġejt. M'għandix għalfejn noqgħod insemmi Malta x'background niġu. Tifhmuni. Għaliex ma tarġax lura għal dak il-background? Mhux hemm twilet inti fil-Ġudajiżmu. Ura dot sewda fuq moħħu. U dan għallu, daħegin għallu dik xini Ġesu dik id-dot sewda fuq il-moħħ. Għallu dak ifisser li qed jemmen dak il-whisper tax-xitan. Immaġina xi ħadd ikuntom mhux hekk mdorrijin mela mmorru lura. X'qegħdu tagħmlu għandek jew għandik. Mela aħna nies normali, aħna minna Alla ġejna għalikom. Qegħdu ta' iva vera ta'. Qed jemmina dott fuq moħħu. Għalhekk il-mulej jgħidilna ġeddu fehmietkom biex ma tibqgħux taħt il-ħakma tal-għadu, għax in-nies kollha tad-dinja jekk ma jkunux imwilda minn ġdid, kollha huma maħkuma mix-xitan. Kollha kulħadd. Jekk mhumiex imwildi mill-ġdid. Ġifier poġġew il-Ġesu vera sidhom f'kollox u mhux għażlu l-ħajja tagħhom. Mamma mia hekk it-triq dejqa. Min huma dawk li jagħmlu l-Ġesu ħajjithom? Kulħadd jgħix ħajtu fid-dinja. Immexxijin mix-xitan għalhekk kien kelma tgħidilna biex ma niżżewġux dlamma dawl. Għax jekk inti tiżżewweġ xi ħadd li jkun fid-dinja għadu mhux imwieled minn ġdid, dan moħħu mhux imġedded, dan moħħu huwa qed jitkellem ix-xitan minn ġo fih letteralment. Għax qed jemmen il-gideb. U għalhekk hawnhekk tgħidlek il-kelma tal-Alla. Issa nkomplilkom ta' fuq dak ir-raġel ma nsejtx. Hawnhekk tgħidlek hawnhekk il-kelma tal-Alla do not be unequally yoked ma' xi ħadd illi huwa Tieni Korintin 6:14. La tintrabtux mal-pagani taħt madmat wieħed li ma jiġikomx, x'għandu x'jaqsam bejnitkom il-ġustizzja u l-ħażen. X'irka hemm bejn id-dawl u d-dlam? X'ftehim hemm bejn Kristu u Balam? Jew x'għandu x'jaqsam min jemmen u min ma jemminx? Qed tifhmu l-aħwa dawk in-nisa li jgħidu li ma da tifel sewwa. Mhux imwieled mill-ġdid. Għaliex il-kelma tafżana u tajdinna biex ma nintrabtux ma dawk in-nies, għax meta jkunu tad-dinja fejn l-ispirtu ta' Satana għadu jmexxihom, inti li kollok l-ispirtu tal-Alla kif tista' tkun ħaġa waħda l-ispirtu tal-Alla mamma mia ma l-ispirtu ta' Satana, xi tkunu qed tagħmlu meta tiġu inti miflimkien tħaltu lill-Alla max-xitan. Qed tifhmu għaliex meta ngħidulkom le lil dak tiżżewġux il dik tiżżewwiġiex, mhux għax aħna kattivi u severi imma l-ġid tagħkom stess biex ma tintilfux, biex ma tispiċċawx fl-abissi tal-infern billi ma tobdux il-kelma tal-Alla. Qed tifhmuni? Ma jimpurtax arawna kattivi, ma tieħdux pjaċir bil-counseling. Meta ma tantx nagħmel kuraġġ il xi wħud li jiżżewġu, ovvja. Għax inkun qed nidher li jiena jibsa. Imma il-kelma tal-Alla tajtek, jiena mhux se nagħmel kompromess ma' ħadd, għax inħobbkom, mhux għax ma nħobbkomx. Għax inħobbkom, mhux għax ma nħobbkomx. Għax l-imħabba hija ġusta. Aħjar teħduha kontrija u kontra l-pastor, alla volja qatt m'għandkom tagħmluha, milli il-mulej jaqbadkom minn hawn u jgħidlek ma nafekx, għax int ma bdejtx. Ok? Għax li mħabba hija ċanfira klif tan-nieq. Tarawni nannaqkom u nħobbkom u nbuskom ħafna. Imma fejn għandi bżonn nkun ibsa. I have to. Għax jekk le, jien nkun kontabli għalikom quddiem Alla u ma rridx ikolli dik ir-responsabilità. Do not be unequally, għal min jifhem bl-Ingliż aħjar mill-Malti. Do not be unequally yoked together with unbelievers.
For what fellowship is there between righteousness, li intom fis-sewa ta' Kristu, and unrighteousness? And what commonality is there between light and darkness? Hemm xi ħaġa komuni bejn id-dawl u d-lam. Ħanallimkom ftit affarijiet u niġi għall-konklużjoni, forsi ma kontux tafu. Mela, il-kelma Alla tajdinna, u Kristu nnifsu anka qallu li l-Kenneth Hagin imma mhux għax qallilu, aħna dejjem nfittxu fl-Iskrittura, right? Illi hemm 4 tipi min irid jiktibhom, jista' jiktibhom għax naf li min għandu noti. Right? U dan qiegħda msemmija f'Efesin 6:12. Hemm 4 klassijiet ta' spirti ħżiena u ta' demonji. 4 klassijiet talmu, ifmu għax aħna dawn l-affarijiet qatt malmuhomna f'dal pajjiż tagħna. Hemm 4 klassijiet ta' demonji. L-ewwel ħanaqrajilkom Efesin 6:12. Għax il-ġlida tagħna mhix kontra d-demm u l-laħam ma kontra is-setat. Setat bl-Ingliż huma principalities. Setat qawwija, ħżiena, imma mhux qawwiet minn Kristu. Kontra l-qawwiet, x'qawwiet huma daw? Powers of darkness. Qawwiet ta' dlam. It-tielet kontra, arax il-ġlida tagħna mhix kontra qed naqra mill-kelma ta' Efesin 6:12. Kontra il-prinċipati ta' din id-dinja ta' dlamijiet. Għax d-dinja dlam. Darba l-murej rin id-dinja totalment kienet dlam. U kultant kien jixal xi ħaġa bħal ta' Christmas tree jekk tixallu xi bozza. U l-mulek qalli dawk huma li għandhom l-ispirtu tiegħi biss dinja dlam. Qalli dawk. Bħal meta tagħmel Christmas tree l-aħwa u tixal tikka dawl. Kun ftit. U kien qalli niftakru fl-ispirtu tiegħi. Lesta li fid-dinja tixalli iżjed bozzot tal-ispirtu tiegħi. Niftakar. Bħal meta aħna fi Christmas tree nkunu qed nixalu l-bozzos. Iktar kemm tixal bozzos fil-Christmas tree għaddu kif għadda l-miliet, aktar tiġi mdawla, aktar tiġi sabiħa. Mela bħal ma nkunu qed nagħmlu bis-siġra tal-miliet, nkunu qed nagħmlu mal-poplu talla sakemm aħna nibqgħu granfati ma' siġra ewlenija jien id-dilja li hu Kristu. Darba l-mulej saqsejtu għatlu can a dysfunctional tree make good fruit? Bl-Ingliż għatlu tista' siġra li m'għandix funzjoni tajba tagħmel frott tajjeb delwaqt nagħlaq. U qalli le, jekk is-siġra hija ħażina, il-frott hu ħażin. Kont qed nirreferi għal dawk l-uliet bħalkom li ġejjin minn ambjent diżastru ta' familja, separazzjonijiet, abbużi. Għatlu le, għalli fil-natural taf li le. Imma għalli, ħassejtu jgħid l-Ispirtu talla. Jekk dawk ikunu granfati fija fil-kelma tiegħi, dawk l-uliet, anke jekk ġejjin minn ambjent diżastru, jien is-siġra tal-ħajja, is-siġra tal-ħajja fija, jien is-siġra jagħmlu frott tajjeb. Għatlu alleluja melem tamal kulħadd mulej. Anka lik li abbużat missierek jew ammok, anka l dawk li ġew minn ambjent ta' ġenituri l-ħabs, anka l dawk li ġew minn ambjent divorzjati, separati, darba tnejn tlieta, it-tama fi Kristu. Għaliex is-soluzzjoni li nkunu mħawlin fis-siġra. Amen. U għalhekk tallimtu llum li hemm 4, okay? Klassijiet ta' demonji, prinċipati, qawwiet, rulers of darkness and spiritual wickedness. Hawnhekk miktubin f'Efesin 6:12. Setat, qawwiet, prinċipati u spirti ħżiena. Almenu llum bdejna l-ABC. Qegħdin stage 1 intom għadkom għaliex qed ngħidilkom l-alfabet x'inhu. Tajjeb? Meta titgħallem lingwa ġdida, inti qed titgħallem ABC. U mbagħad tibda titgħallem kelma. U mbagħad tibda taqgħod sentenza. Jekk ma tkunx taf l-ABC, ma tkunx taf il-lingwa. Issa aħna għandna lingwa ġdida, lingwa tal-Ispirtu talla. U l-mulej tagħna awtorità. Biex nużaw dik l-armatura, irridu nkunu nafu almenu l-ABC. U tajtkom l-ABC biss illum. Tajjeb? Kunu żguri li tkunu fil-kelma ħalli permezz tek
intom tagħmlu frott tajjeb. Ħaniġi li ngħidilkom l-aħħar biċċa ta' dik l-istorja ta' dak ta' ġudaizmu u nagħlaq. Right? Għax kif għattilkom huma rridx indum esaġerazzjoni mbagħad għax aħjar naqra krema, assenza u daqshekk. Mela, dak ir-raġel kellu dott sewda fuq moħħu, qed tiftakru għal xi qed ngħid. U da qallu l-mulej, qallu dik x'inhi dik id-dott, qallu għax qed jemmen il-gideb tax-xitan. Ifhmuni. Dik id-dott sewda niżlitlu fil-qalb, qalb sewda. Qallu dik x'inhi dik il-qalb sewda. Qallu għax issa tant qed jemmen il-gideb tax-xitan li għandu jmur lura lejn ir-reliġjon li kellu, il-Ġudaizmu. Qallu araħ telaq. Mar lura lill-Ġudaizmu. Aqqas biss jemmen li Ġesu huwa bin Alla l-ħaj fil-Ġudaizmu, qallu taraħ kif tilef is-salvazzjoni. Qallu għax ix-xitan għamih u qed jaħseb li qed jagħmel dak li hu sewwa x'hekk tgħallem meta kien żgħir. U xtajdilna l-kelma qogħdu attenti għax meta tgħix lifestyle li tmur lura l-idolatrija, meta inti taf il-verità tal-kelma ġejt mill-liema pejjiż ġej, qasem maħfrax inti ma tkunx tista' tindem għax ix-xitan jieħu over. Fil-qalb id-dott sewda mhux fil-moħħ biss. L-ewwel jibda minn hawn. Mela tkunu żgur li torbtu għalhekk ġeddu fehmietkom Rumani 12. Okay? Wieħed u tnej. Ġeddu fehmietkom biex tarfu dak li jħobb, jixtieq, jagħti pjaċir lill-Alla. Offru ġisimkom, mhux il-ġisem fiżiku biss, moħħna, ġisimkom, sagrifiċċju ħaj biex tarfu dak li hu tajjeb u dak li hu perfett. X'inhu tajjeb u x'inhu perfett? Alla biss, il-kelma talla, isimgħu, talmu, ifmu, qattaw il-ħin mal-mulej. Itolbu l-Alla li għajnejkom jinfetħu għall-ispirtu, ħalli intom tkunu tafu ma' min qegħdin tiddiljaw għax il-mulej irid ikabbarkom u ma nibqgħux iżjed stage 1, irridu mmorru almenu s-sekondarja. Xi darba forsi naslu għall-Università tal-Kelma Talla. Pass pass. Amen. Ħanalaq biżajjija, morru żajjija. Wieħed u da ma preparajtx. Kelma Talla tipprepara, mhux jien, għattilkom. Ġas ktibt 4 skritturi u ktibt it-tajtil. Mela, proset il-mulej, kemm hu sabiħ u twajjeb u kemm jallimna. Ejja ħanamlu konklużjoni, morru Eżajja. U għamluha highlighted kif għamilta jien highlighted meta tajjeli di fl-ispirtu. Għax jien il-preparazzjoni tiegħi ma kienx illum. Il-preparazzjoni tiegħi kien da kollu li ħriġt minn dak li jien nitgħallem mill-ispirtu Talla fil-jiem li nitgħallem. Eżajja 1:18 isma'wa. Isma'wa din iċ-ċanfira u t-tjubija fl-istess ħin, mamma mija l-mulej huwa twajjeb u ħanin, u ma fl-istess ħin, jekk bnidem ma jobdix imbagħad sekta, ejja raw. Għax ġust. Eżajja 1:18 tal-aħħar isma'wa. Ejjew mela nirraġunaw fl-imkien. Jgħid il-mulej. Imqar jekk dnubietkom ikunu ħomor, għax għamilna ħafna dnubiet, dinna fuqa. Bħal skarlat, permezz Talla jsiru bojot bħal silġ. Imqar jekk ikunu ħomor bħal kreżmi, tajt il-kelma, jsiru bojot bħal sjuf. Vers 19, għamil ċamil, tanka kont adulteru, don't worry, indem 19. Jekk intom tridu, isma' kemm tħallina fil-verità, fil-libertà l-mulej, mhux ħakkiem. Jekk intom tridu u tobdu dak li qed tajt il-kelma Talla, intom se jiġrilkom tiklu l-ġid tal-art, il-frott. Iżda jekk tajdu le, għal dan li kelma Talla tallimkom, qed naqra minn Eżajja, u twebsu raskom, jgħidilna nistara sibsa xekkim dorrina, xek nafu, no, ix-xabla tikolkom, full stop, għaw miktub, mux qed ngħidha jien, fom il-mulej tkellem. Halleluja. Inqumu bil-wifqa u nagħmlu ndiema ħi. Għax il-mulej twajjeb u għad għandna ċans. U issa li narġaw inkantaw lu consuming fire m'għandix għalfejn narawha bil-screen biex ma jkunemx distraction. Tistgħu tagħmlu ili biss wara l-indiema
bil-mużika biss, ħalli min irid titalb. He's welcome, she's welcome. U jaħdem il-mulej bil-nar tal-ispirtu tiegħu għax hemm strongholds, Jista' jkun ċerta spirti jkunu fil-familja, Jista' jkunu ingrained u ma tkunx taf bihom, U l-aħwali huma djakni hawnhekk jistgħu jgħinuni wkoll fit-talb għax mhux biss lilna biss jagħti din id-dilka u jurina l-ispirtu u għajnejna jkunu miftuħin, imma anke n-nies li huma magħżulin sewwa minn Alla f'din il-Knisja. Imma ma nistgħux nitlqu minn hawn li smajna kelma sabiħa bħal din mingħajr indima. U din l-indima se nagħmilha flimkien mal-aħwa tal-YouTube u tal-Facebook ukoll. Għax jekk kellhom raġuni valida li ma setgħux jiġu hawnhekk illum, bħalma ġieli kelli raġuni valida jien li forsi ma stajtx xi ħaġa jew oħra serja, okay? Jindmu huma wkoll. Lesti? Tajdu wiex għax qed ngħidilkom jien, ma li ħallina fil-libertà. Imma min irid hemm miktub fil-kelma min irid. Ngħidu flimkien ħall-mulej jismakom l-anġli jikdbu simkom fil-ktib tal-ħajja ma jkunx miktub u l-mulej jħassar id-dnubiet ħomor skarlat u jġibhom bojot bħas-silġ u bħal-ħiwt. Tgħidlix għax jiena taf x'għamilt pastor. Għamilt taħt id-dem u maħsul. Meta jiena mmur naħsel il-ħwejjeġ u nġibhom bojot, żbieħ. Ngħid tara daqsxejn qed nagħmel dak li għamel Kristu. Li aħna bħal dawk il-ħwejjeġ kienu bit-tebat. U jasarhom u jġibna bojot bħas-silġ biex itina l-bis abjad. Twil, hemm miktub fl-Apokalissi, raw l-Apokalissi kemm hu sabiħ. Għax ma nifhmux. Ma tifhmux għax għajnek mhux miftuħa l-Ispirtu tal-Alla. Jekk inti tagħmel dak li għatlek illum, mhux għax qed ngħidu jiena xi jgħidu l-mulej. Għatta dak il-ħimma l-mulej u titolbu li jiftaħlek għajnek u jiftaħilek għajnek. U meta taqra l-Apokalissi li l-kelma tal-Alla tgħidlek li dawk li jaqrawh għandhom barka kbira speċjali, tifhmuh. U tiġi bħal tifla żgħira, tifel żgħir, qed nifhmu bħal meta għandek dik student li t-teacher, fim tal-lezzjoni, thank you, now I'm understanding the algebra x'qabel kien diffiċli pereżempju, qed nifhem. U t-teacher tu pjaċir. U hekk ukoll Kristu jibda jieħu pjaċir, ara di xi ħlewwa qed tifhem fl-aħħar. Ili nipprova ngħidilha kejf imissa aħjar issa milli tard. Ejja. Għajdu mija jekk tridu, għax il-mulej għalinna jekk tridu enfasi highlighted. Mulej Ġessu, nixtieq nirringrazzjak ta' din il-kelma li inti tajtna permezz tal-Ispirtu tiegħek ta' dan il-ħnina kbira li tajtna iċ-ċans li għal darboħra nindmu fuq dak li aħna maħniex ewer li għanna nindmu. Aħfir li mulej, kemm il-darba tajt kas ix-xitan u l-ħsibijiet tiegħu ġo rasi u I entertain them kif jgħidu bl-Ingliż. Tajtom il-wisa. Aħfir li mulej, kemm il-darba dawk il-ħsibijiet tax-xitan daħħaltom ġo qalbi minn flok emmint il-verità tal-kelma tiegħek li hija miktuba fil-ktieb tal-ħajja. Mulej Ġessu, tin il-grazzja llum, iżjed minn qatt qabel, biex tiftaħli għajnejja u widnejja għall-Ispirtu tiegħek, ħalli nkun naf fejn għandi nimxi, tmexxili triqati, biex nisma' x'għandi nagħmel, biex dak kollu li nagħmel fil-ħajja tiegħi ikun minn għandek. U mux minn znidi. Tallinix nibża mulej li jekk jien impoġġik is-sig tiegħi ħanitlef ix-xewqat ta' ħajti u dak kollu li nixtieq nagħmel għax ħajti mhix tiegħi. Immint ħlaqtni u għamilt pjanijiet għalija li huma ħafna isbaħ minn dawk li għandi jien għalija. Tini grazzja missier li nistenna l-wedit. Indum kemm indum nistenna, għax huwa worth it. Tin il-grazzja missier li nobdi l-kelma tiegħek, li nifhimha mulej, anke jekk naqra l-Apokalissi, li fajnejn il-bniedem huwa ktib ibes, nista' nifhmu permezz tal-Ispirtu tiegħek. U bekk insir naf int min int mulej. Ħalli l-mument li verament tiġi għall-poplu tiegħek. Dawk il-ftit li ħad tiġi għalihom. Tin il-grazzja li nkun veru dawl fid-dlam.
Tin il-grazzja li ndawwa l-iżjed xemat tal-ispirtu tiegħek mal-poplu f'din id-dinja li ma jafekx. Ħalli l-moment li tiġi għalija tista' toħodni miegħek u tgħid li proset għaliex inti kont waħda minn dawk il-ftit li aċċettajt is-sejħa u żammejta sal-aħħar. Halleluja, halleluja. Fi Kristu Ġesu nitlob dan amen. Il-kelma talla tajdinna għajn qatt ma rat u widna qatt ma semat dak li prepara l-mulej għal dawk li jħobbuh. Għalhekk grazzi mulej tal-li preparajtna ferħ kbir għall-eternità permezz tal-passjoni u d-dem tiegħek mulej Ġesu. Grazzi ta' dil ġurnata speċjali. U itolbu miegħi, we take care of his business and he takes care of our business. Amen. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. M'għandniex bżonn screen.